Anzjani ta' 65 sena l-fuq se jibdew isiru l-om testijiet ta' smieħ tal-imnieħer u tal-grizmejn fi klinika ġdida fil-residenza San Vincenz de Paul. Il-klinika li saret b'investiment ta' madwar 50,000 euro ġiet mamra b'tagħmir u faċilitajiet ġodda. Il-kap eżekuttiv tar-residenza, Dr. Josien Kutajjar, għalet li l-klinika se tilqa' lill-anzjani kollha f'Malta u mhux biss lir-residenti ta' San Vincenz de Paul u se tikkumplimenta s-servizzi li jingħataw fl-isptar Mater Dei. Wieħed mediku ta' kura medika fejn jidħol kundizzjonijiet ta' mard dawk tal-ENT fejn konsulenti minn Mater Dei ħajkunu qed jiġu b'mod regolari kull ġimgħa jaraw il dal-każijiet mhux biss tar-residenti ta' San Vincenz imma anka anzjani mill-komunitajiet. Imbagħad se jkollna s-servizz ieħor dak tal-hearing tests fejn l-anzjani l-istess ħaġa minn Malta kollha jistgħu jiġuhaw jagħmlu dak it-test ta' smigħ biex jaraw jekk għandhom bżonn għajnuna hemmhekk. Dr. Kutajjar qalet li permezz ta' din il-klinika qed iseħħ pass ieħor fil-viżjoni li mir-residenza jinħoloq ċentru tal-gerontoloġija u li din se tgħin lill-anzjani jibqgħu indipendenti kemm jista' jkun. Fisret kif ċertu kundizzjonijiet bħal nuqqas ta' smigħ itapnu l-indipendenza u jżidu l-esklużjoni soċjali. Is-Segretarju Parlamentari Anthony Aġuzdeċelis spjega li permezz ta' din il-klinika qed tkompli tissaħħaħ l-anzjanità attiva. Innota li din il-klinika se tgħin fil-ġlieda kontra n-nuqqas ta' smigħ fl-anzjani. Aħna nafu minn statistika li wieħed minn kull tlieta anzjani bejn 65 u 75 ikollhom problemi ta' smigħ. Nofs il-popolazzjoni il fuq minn 75 sena ikollhom problemi ta' smigħ. U allura din il-klinika ħadd tagħti servizz b'xejn lill-anzjani kollha. Saħaq li pajjiżna dieħel fera fejn l-ikbar ammont ta' persuni fis-soċjetà se jkunu anzjani u għalhekk il-bżonn li l-pajjiż ikun imħejji għal dan ħalli ma jkunx hemm minibati. Il-klinika ħad tkun miftuħa darbtejn fil-ġimgħa u se titmexxa mill-kap tad-dipartiment tal-ENT fl-isptar Mater Dei, il-professur Mario Said. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.